Il-poplu Malti mhux se joħroġ ċenteżmu għal bini tal-power station li taħdem bil-gazz, dan għax il-power station se tkun iffinanzjata totalment mill-privat. Qalu dan il-Ministru għall-Enerġija Konrad Mizzi u l-Ministru għall-Finanzi Edward Cicluna f'konferenza tal-aħbarijiet. Dal-każ, il-kost kollu intefa' fuq il-privat. Il-Gvern għal-kontrarju ta' proġetti oħra fl-enerġija, minflok tefgħu fuq it-taxpayer, tefgħu fuq il-privat. Ġifieri meta ħareġ l-expression of interest, għallhom li huma jridu jsibu s-sorsi ta' self biex jagħmlu huma. Biex bekk minn power station ta' 200 miljun euro li kienet taħdem bil-heavy fuel oil imħalsa mill-finanzi tal-pajjiż, taħt dan il-gvern pajjiżna se jkollu power station imħalsa kollha kemmi mill-privat u li taħdem bil-gass. Dan se jwassal għal arja iżjed nadifa. Il-Ministri referow għal garanzija bankarja temporanja ta' 360 miljun euro. Din se tinħareġ minn 4 banek BOV, HSBC International, KfW u Societe Generale. Dan fil-waqt li Gvern Nazzjonalista kien għamel garanzija bankarja permanenti ta' 320 miljun euro b'konsegwenza li rabat il-pajjiż għal 25 sena għax l-Enemalta kienet f'xifer falliment. Il-Ministru Konrad Mizzi fakkar kif Gvern Nazzjonalista ħalla Enemalta mifnija bid-dejn, dejn ta' 900 miljun euro, mażra għall-ekonomija. Dan il-Gvern fi żmien sentejn u nofs irnexxielu jġib il-kumpanija fuq saqajja. L-Enemalta f'Marzu tal-2013 kellha dejn ta' kważi 900 miljun euro, kellha losses kbar ta' kważi 100 miljun fl-elettriku, kellha cash flow negattiv, ma kellix flus biex tħallas iż-żejt. Illum il-ġurnata aħna bi pjaċir ngħidu li l-Enemalta mhux talli qed tagħmel it-turnaround, naqset il-losses u naqset id-dejn bin-nofs, iżda s-sisa li l-Gvern ħallsitha. Il-Ministru Mizzi semma r-roħs tal-kontijiet tal-familji u negozji, injezzjoni ta' 80 miljun euro fl-ekonomija. Fakkar kif din is-sena ingħalqet il-power station tal-Marsa u għaddej ix-xogħol biex ikunu żarmati ċ-ċmieni. Ħaġa li Gvern Nazzjonalista wiegħed għal 25 sena sħaħ u qatt ma wettaqa'.